F'maħżen fil-Furjana, għadd ta' persuni b'diżabilità qed imiddu jdihom għax-xogħol fuq karru tal-Karnival. Ix-xogħol fuqu beda f'Ottubru. Tis-sena qed nagħmlu sifna, il-kostum, u l-jam. Daqta karti, nisbaħ, nubaħlu il-karti fuq karru. Nisbaħ, nħu pieħi, għat ma meddom dal-affarijiet. Il-karru juri żewġ persuni jpinġu u minkejja li wieħed minnhom fuq siġġu tar-roti jidher ipinġi l-farfed bl-istess ħila tal-persuna l-oħra. It-tema tiegħu hija dess iż-żmien. Kienu jiġu hawnhekk kuljum, kienu jiġu satej, 3 sigħat, jaħdmu, kienu jiġu minn ħafna postijiet differenti, anke minn Għawdex kienu jinżlu. U kont inħu daqsxejn paċenzja bihom, nurihom kif, però kienu mal-ewwel li turihom jagħmluh. U mxejna, ħadd pjaċir ħafna magħhom, tallimt magħhom, għax hekk ma titgħallem xejn, titgħallem x'inhi l-imħabba. Din l-ewwel darba li persuni b'diżabilità qed jaħdmu fuq karru tal-Karnival b'mod professjonali. Il-proġett li qed jitmexxa minn aġenzija Support involva aktar minn 30 persuna b'diżabilità fuq il-karru. Il-kostumi u l-props qegħdin jitħejjew minn 40 persuna b'diżabilità oħra. Il-proġett jinkludu wkoll żifna koordinata miċ-ċentru ta' matul il-jum ta' Ħalfar, fejn se jisfnu 16 persuna b'diżabilità u 10 impjegati, inkluż persuni li jużaw is-siġġu tar-roti. Din iż-żifna se tinkludi l-użu tal-lingwa tas-sinjali Maltija sabiex twassal messaġġi ta' inklużjoni. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support, Oliver Xikluna, qal li l-involviment ta' persuni b'diżabilità f'avvenimenti kulturali bħal Karnival huwa eżempju ċar ta' kif l-inklużjoni tista' tiġi prattikata. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia qalet li dan il-proġett joħloq opportunitajiet fejn il-persuni b'diżabilità jiżviluppaw ħiliet ġodda u jieħdu sehem b'mod attiv f'attività kulturali nazzjonali. Iż-żifna u l-parata bil-karru ser isiru fit-23 ta' Frar fil-Ħamrun, fis-27 ta' Frar fiż-Żurrieq u fl-ewwel u t-3 ta' Marzu fil-Belt.